Carmen Ċantar lit il-leminija ta' Chris Fern mhux qed teskludi illi esponenti tal-Partit Laburista twettqu frame-up fuqha u fuq binta biex ikissru lid-Deputat Prim Ministru. Fis-Sunday Times of Malta, Carmen Ċantar saħqet illi hemm forzi ta' dlamijiet li qed jużaw lilha u lil-binta Selin biex iwettqu frame-up fuq Fern. Iżda, wara domandi mibgħuta minn Net News lil kap eżekuttiv tal-Fondazzjoni għas-Servizzi Mediċi illi preżentament insab autosospiża minn din il-pożizzjoni, hija baqgħet ma ċaħdet bl-ebda mod illi dawn l-hekk imsejħa forzi ta' dlamijiet huma parti mill-kamp Laburista. Ċantar lanqas ma konfermat jew le jekk xi ħadd mit-tmexxija tal-Partit Laburista avviċina sabiex jisma' l-verżjoni tagħha. Carmen Ċantar qed tinsisti li hija vittma ta' kampanja maħmuġa sabiex tkisser ir-reputazzjoni tal-Ministru għas-Saħħa wara li gazzetta fil-Pakistan irrapportat allegat tixħim bejna u bejn kumpanija qrib Vitals Global Healthcare. Dan fil-waqt li fl-aħħar jiem ukoll ġie rrapportat fuq sit Belġjan li r-Russu li xtara ċittadinanza Maltija ħallas aktar minn 3 miljun euro lil bint Ċantar Selin Ċantar bħala allegat kickback lil ħadd ħlief Chris Fern. Madankollu din l-aħbar ftit tassijat wara ġiet imħassra. Mistoqsija mid-Times dwar min taħseb illi hemm wara dan kollu, Carmen Ċantar saħqet illi mhux se tkun qed tipponta swaba lejn xi ħadd u appellat lil ġurnalisti, pulizija u qrati sabiex jagħmlu xogħolhom. Mistoqsija l-istess domanda minn Net News hija referita dikjarazzjonijiet pubbliċi li għamlet u fl-ebda mument ma eskludiet li dan l-aġir ġej mill-Partit Laburista. Fl-aħħar ġimgħa Carmen Ċantar kitbet darbtejn lill-Kummissarju tal-Pulizija Angelo Gaffa sabiex jinvestiga il-każ u appellat lill-Maġistrat Gabriella Vella sabiex tisma' x-xhieda tagħha brabta mad-deals ta' Vitals u Stewart. Madankollu sissa għadu ma kellima ħadd. Dan ifisser illi wara tali allegazzjonijiet gravi il-Pulizija għadhom lanqas biss avviċinawha.